Il-mamma mia. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum, Hemm xi link miflok toqgħod ċempilli. hemm is-social star ta' Malta Catholic Youth Network, jew nkella fil-website msuajn.org/encounter. Buli, issa ħavera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' Santa Ċeċilja li għexet lejn l-aħħar tas-seklu tlieta, meqjusa bħala il-patruna tal-kantu tal-mużika. Però l-iktar ħaġa importanti li tgħaddilna din il-martri hija l-fidi. Il-fidi li turina bħajjita dejn li l-fidi tikber fina daqskemm aħna ngħixuha, daqskemm aħna ngħadduha lill-oħrajn. Allura din hija l-istedina l-aħwa li tagħmlilna llum din il-martri. Kemm huwa importanti li aħna dan id-don li aħna rċevejna nippruvaw mhux biss ngħixu imma nippruvaw naraw kif nagħmlu biex ikompli dejjem iżjed jikber fina. Ejjew inħejju rwieħna għal din l-Ewkaristija u qabel xejn nitolbu il-maħfra. Inti ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti kollok tjieba magħna l-midinbin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti avukat tagħna quddiem il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħen għalina alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej iqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja il-qatt tal-pum li qegħdin nagħmlulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien qabdu wkoll seba' taħwa u l-ommhom. U s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet tas-swat u tan-nerf biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswix. Imma tal-għaġeb bla qies kienet l-omm u ta' nifakkara u ta' min ifaħħara. Rat is-seba' wlieda jinqerdu fi żmien jum wieħed u sofret minn qalba minħabba t-tama li kellha fil-mulej. Mimlija biħsibijiet kbar qawwiet bil-ħila ta' raġel il-qalb tagħha ta' mara u bil-sim missirieta wieħed wara l-ieħor qawwetilhom qalbhom bi kliema. Jien ma nafx kif feġġejtu f'ġufi, ma kontx jien li tajtkom in-nifs u l-ħajja, lanqas ma kont jien li għaqqadtilkom l-bċejjeġ ta' ġisimkom. Il-ħalliq tad-dinja li sawwar in-nisel tal-bniedem u fassal il-bidu ta' kollox għad tirruddilkom lura n-nifs u l-ħajja fil-ħniena tiegħu bħalma issom minnhom tqisu xejn lilkom infushom minħabba l-liġijiet tiegħu. Antiochju
ħass u ħaseb li kien qiegħed tajru u żebilħu bi kliema. Billi kien għad baqa li żar wieħed, mhux biss ħeġġu bi kliemu, imma wkoll beda jaħliflu u jwedu li għannieħu jagħmlu l-akbar bniedem, ħieni jekk iħalli l-liġijiet ta' missirietu u li jgħoddu bħala ħabibu u jafdalu f'idejh uffiċċji pubbliċi. Billi żagħżugħ ma taħx widen, is-sultan sejjaħ l-ommu u talaba tagħtih parir lit-tifel għal ġid tiegħu. Wara li dam jgħidilha ħafna, aċċettat li ddawwar lill-bina. Milet lejh u hija tiddieħak bit-tiran kiefer bdiet tkellmu bil-sien missirieta. Ibni, ħenna lija, li għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi u għal 3 snin reddajtek, rabbejtek u wassaltek sa din l-età u tmajtek. Nitolbok ibni, ħares lejn is-sema u l-art u wara kull ma fihom. Kun naf li mix-xejn għamilhom Alla, hekk ukoll sar ġens il-bniedem. Tibżax minn dan il-biċċier, imma kun taġih għal ħutek u l-qalmewt sabiex jien niksbek mill-ġdid fi żmien il-ħniena flimkien ma' ħutek. Iju titkellem iż-żagħżugħ qal, x'intom tistennew? Min issa nobdi d-digrijiet tas-sultan? Nobdi biss id-digrijiet tal-liġi mogħtija lil missirietna permezz ta' Mosè. U int li vvintajt kull xorta ta' deni kontra l-Ebrej, m'intix se taħrab idejn Alla. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi, bla għerq huma xuftejja. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammet fi triqatek, qatt ma għotru rijlejja, insejjaħlek għax int twiġibni jew Alla, resaq widin tilejja isma' klimi. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għad-del ta' ġwenħaj kennini, imma jien bil-ħaq qatt nara l-wiċċek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Jien għażiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien minn għalihom li s-saltna Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal, wieħed raġel nobbli sifer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu tom 10 miniet u qalilhom ħaddmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warah biex jgħidu ma rridux lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħa issaltna u reġa' lura bagħt isejjaħ lil dawk il-qaddejja li kien tom il-flus biex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalgħu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet. Qallu, sewwa għaddej tajjeb. La darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira, hu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet tieni wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu, u int hu taħt idejk 5 tibliet. U ġie ieħor qallu, Sinjur, hawn nara il-mina tiegħek li jiena żammejt merfuqa f'maktur. Għaliex jiena bżajt minnek billi inti bniedem maħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu, fuq kliemek stess,
nagħmel ħaq minnek ja Għaddej ħażin. Kont taf li jiena bniedem aħrax infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela għaliex ma morx qiegħed flus il-bank biex meta niġi kont niġbidhom blimax. Imbagħad qal lil ta' madwaru, ħudulu il-mina u għatuha lil dak li għandu l-10 miniet. Qalulu, imma Sinjur għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min ma għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk il-qaddejja l-dewwa tiegħu imbagħad li ma ridunix insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ta' min jinnota l-aħwa dak il-kliem ta' dik il-mara qalbenija li smajna dalodu fl-ewwel qari mill-Ktieb tal-Makkabbej. Eżempju ta' veru qalbenija li ma ċediet bl-ebda mod. Ma ċedietx quddiem dik is-sitwazzjoni tant diffiċli, mhux biss tagħha, imma ta' dawk is-seba' wlied ukoll. Imbagħad għandna wkoll il-parabola tal-lum li qal Ġesu tixbaħ lil jekk intom tiftakru sew il-ħadd li għadda, kellna parabola tixbaħ lil din tal-lum. Flok mina li semmiet illum kellna il-parabola tat-talenti. Naħseb li din tal-lum però hija daqsxejn waħda iżjed li titlob minna ċertu ħsieb. Il-fidi li qed jipprova jgħid hawnhekk Ġesu b'din l-istorja tidħol fil-mina, il-biċċa munita li semma Ġesu. Jiġifieri jidher ċar minn din l-istorja li l-fidi tagħna l-aħwa tikber daqskemm aħna ngħixuha, daqskemm aħna inħadmuha. U b'dan il-mod biss li l-fidi tagħna tista' toktor dejjem iżjed. Naturalment din awrienna ċar ħafna Ġesu fl-eżempju tal-aħħar minn dawk it-tlieta min-nies, il-biża hija xi ħaġa li fattur importanti ħafna. Il-biża tkisser kollox, twaqqafna, inkluż il-fidi. Naturalment aħna ma ngħidulix biża, jista' jkun ngħidulha xi prudenza, xi edukazzjoni ma nafxiex, u nibqgħu wisq lura. U dan huwa allura l-aħwa li llum din il-parabola qed tipprova twassilna. Fil-ħajja spiritwali tagħna irridu nqisu li l-fidi hija don kbir li aħna għandna nagħtu każ sew. Ma nistgħux aħna quddiem l-isfidi tal-ħajja nkunu nies passivi. Idu nidħlu għall-ħajja, nidħlu għal dak kollu li jiġi qudiemna u nidħlu għal din il-biċċa xogħol bħala insara imma b'din il-mina, b'din il-qawwa tal-fidi li aħna għandna ġewwa fina. Din hija l-ħajja tagħna l-aħwa. Ma titlobx minna ħaġa oħra ħlief il-għażliet li aħna rridu nagħmlu. Mhumiex il-kwalitajiet ta' għażliet bħalma ridet tagħmel il-Martri, Santa Ċeċilja, żmien ilu, huma għażliet kwalitajiet oħrajn. Imma xorta waħda aħna rridu nażlu bejn l-allat folozz ta' ħajjitna llum, kull mod possibbli li jidhru magħna u Alla vera, Alla tal-ħajja. L-allat folozz illum edukati ħafna, jilbsu polejt, jersqu lejk b'ċertu ħlewwa, imma rridu nkunu attenti. U naħseb jiena f'din il-biċċa xogħol tagħna il-fidi għandha tgħinna inkella insiru għaddejja ta' dawn l-allat folozz. Ma nistgħux naffordjaw li aħna bħala nsara nitilfu dan id-don kbir li aħna rċevejna l-ewwel darba fil-magħmudija, il-fidi tagħna. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Ċeċilja ejjew nitolbu lill-Alla li nitalmu minna kif aħna nożżu f'qalbna l-Evanġelju tal-Mulej Ġesu u ma nieqfu qatt mit-talb u l-għemil it-tajjeb tagħna.
Kun inti mulej mal-Knisja tiegħek fi żmienna jew tipprova tgħallem il-ħtieġa tat-talb lilna l-insara kollha sabiex aħna neħilsu minn tant emejjel tad-dlam li aħna rridu ngħaddu minnhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saħħaħ inti bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li jiċċaħdu minn korrabta ta' din id-dinja sabiex bis-safa, bil-faqar u bl-ubbidjenza qatt ma jieqfu jitkellmu mal-Alla fit-talb umli tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwal il-fema tal-ġenituri kollha tagħna sabiex dawn jarfu jaraw il-ġmiel u s-siwi tas-sejħa ta' Alla li jagħmel lil xuħud minna sabiex uliedna jimxu iktar fil-qrib wara Kristu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu lill-Alla ħanin sabiex fil-provvidenza kbira tiegħu jipprovdilna lill-artna bix-xita li aħna tant għandna bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll meta llum issemmejt din il-mara fl-ewwel qari u din il-qaddisa wkoll mara oħra, mara qalbina, nitolbu għal tant nisa llum kif ukoll it-trabi li għaddejjin minn dan iż-żmien ikraħ ta' gwerra f'tant postijiet tad-dinja. Nitolbu lill-Alla ħanin sabiex idawwal il-fema ta' tant mexxejja politiċi foloz li qegħdin waslu lil dawn in-nies għal tant dbatija żejda u kera. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox bl-interċessjoni ta' Santa Ċeċilja, għatina l-grazzja li ngħixu ħajjitna f'din id-dinja fit-tjieba u l-qdusija biex meta jasal il-waqt niksbu magħha il-premju ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Birek mulej għaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' imħabba li bih Santa Ċeċilja għelbet id-dbatijiet kollha li sofriet fil-martirju tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Ċeċilja ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek sabiex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, fl-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej
Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa ħuti il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek, sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek, Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inkomplu t-talba tagħna u bil-fiduċja nduru lejn Alla u ngħidulu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwieta ħana nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej, ħatimla l-ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek Santa Ċiċilja, qdietek bil-fedeltà kollha u għelbet id-dbatija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakrukom li nhar il-Ħadd li ġej kulħadd huwa mistieden jattendi għaċ-ċelebrazzjoni tal-Festa ta' Kristu Re u l-għeluq tas-sena liturġika bl-għasar u l-barka sagramentali. Din iċ-ċelebrazzjoni ddiċeżana se ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u tibda fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ ninfurmawkom li minn nhar it-tnejn li ġej 27 ta' Novembru sal-ħamis 30 ta' Novembru aktar minn 40 nisqof Ewropew se jkunu Malta sabiex jiddiskutu suġġetti importanti li jolqtu l-fidi nisranija fl-Ewropa, mod partikolari dwar kif il-Knisja fl-Ewropa tista' tkun sinodali. L-insara kollha huma mistiedna jipparteċipaw fil-qudies li se jsiru matul din il-laqgħa f'Malta sabiex flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija bħala Knisja waħda. It-tnejn, il-qudiesa tal-ftuħ se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija u titmexxa mill-Kardinal Mario Grech. L-għada tlieta, il-prefett tad-Dikasteru tal-Isqfijiet se jmexxi qudiesa fir-Rotunda tal-Mosta fis-6:30 ta' filgħaxija. L-erba' imbagħad 28 ta' Novembru l-Arċisqof Charles Xikluna se jmexxi qudiesa fil-Katedral tal-Imdina fis-6 ta' filgħaxija. Kulħadd mistieden jattendi. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam l-ikel imma jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tagħna sma talb tagħna ejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma talb tagħna. Ġesudu twiret għalina rid tkun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-dubietna ħlissa minnata l-infern. U ġenera kollha speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-misterju minn ta' glorja meta Sidna Ġesu Kristu għam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna bid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa imbirek il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa imbirek il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna l-iksma tal-tana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna l-dubietna ħlissim nata l-infern u l-ġenera kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju ta' glorja meta Sidna Ġesu Kristu tal-assema, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munajmija kem berkinti fost n-nisa mbirik il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, rina ninti omna l-iksma tartana, Ġesu tu li tarina, rrit ikun ibentijak bħanna, u Ġesu tije għafrinna l-lubietna, għal-isem nata l-infern. Kull ġeneru kolla, speċiment dak li għandhom zonni, ħnina tijak, fit-tielet misterju ma tiżidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smawijiet itqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikun it-tritent kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina ninti omna l-iksma tartana, Ġesu tu li tarina, rrit ikun ibentijak bħanna, u Ġesu tije għafrinna d-dubietna l-ism nata l-infern, u ġenera kolla speċiment dak li għandhom zon ħnina tijak. Fil-raba misterju, Sidna Marija ġitem tella s-sama bil-ruħ bil-ġisem. Missirna li jinti fis-smawiet, għadis ismek, tiġi saltnatik, ikun it-tritent kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierkintu fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina ninti għomna l-iksma tal-tana, Ġesu tu l-etarina, rrit ikun ibenti għak bħanna. O Ġesu tija frinna l-dubieta, rissim nata l-infern, u ġeneru kolla, speċiment dak li għandhom bżon il-ħnina tijak fil-ħames misteru, meta Sidna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li jinti fis-smawijiet jitqades ismek, tiġi saltnatik, ikun nitritent kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina ninti għomna l-iksma tal-tana, Ġesu tu l-etarina, rrit ikun ibenti għak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-dubietna, ħrissim nata l-infern, u l-ġenneru kolla speċiment dak li għandhom bżonn l-ħniena tijak. Slima lik sultana, taħnina, ħajja ħlewa, tama tana. Slima lik li lek najtu għalli xaħna t-rufnati u l-teva, li lek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-bit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk l-għanjim tijak taħnina.
Urina wara dan it-tiframent il-ġesu frott imbierek ta' ġuftijak u ħanina u pija u ħilwa Verġni Marija. Skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa, missirna li jinti fis-smawijiet għades ismek. Tiġi saltnatik ikun li trident kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkintu fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. All-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem id-difuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Jitlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Merra tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Itlob għalina qaddisa ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li jenna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-fidi u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlenna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Cecilia, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament għal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li jinqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li jinħossu fina bla qiegħda, dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbierek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.